Il-Prim-Ministru Joseph Muscat ta' sekwiti sostni li fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew iż-żewġ partiti se jibdew mill-istess livell. Ma dawn huma elezzjonijiet fejn iż-żewġ partiti jibdew dro. Bħal ma jibtibda kwalunkwe elezzjoni. Fil-fatt, jekk wieħed iħares lejn ir-riżultati tal-aħħar żewġ elezzjonijiet li fihom qatt ma rebaħ il-partit fil-gvern, jirrealizza li f'temp ta' 12-il xahar kien hemm ċaqliq ta' eluf kbar ta' voti. Il-partit fl-oppożizzjoni, dak iż-żmien il-partit laburista, irnexxielu jirkupra u jdawwar għexieren ta' eluf ta' voti. Fl-2003 il-partit laburista tilef l-elezzjoni bi 12,000 vot, iżda s-sena biss wara rebaħ l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew biktar minn 21,000 vot maġġoranza. L-istess xenarju ġara fl-2009. Sena qabel il-Partit Laburista kien tilef l-elezzjoni b'1500 vot, iżda sena wara rebaħ bi kważi 36,000 vot. Li sena tagħmel differenza kbira u għalhekk il-partiti jibdew mill-istess livell ikkonfermaw ukoll David Casa fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista s-Sibt fil-Għodu. Dan meta fakkar fit-telfa li l-Partit Nazzjonalista kien ġarrab fl-2009 sena biss wara li rebaħ il-gvern. Għaliex min jgħid li l-akbar tkaxkira elettorali għala dan il-partit kienet l-aħħar elezzjoni ġenerali għandu żball żgħir. Għax l-akbar tkaxkira kienet 5 snin ilu fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew.